L-Ewroparlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola nnominat lill-Ewroparlamentari Ungeriz Balázs Ħidef biex isir vici cermen tal-Kumitat Libe fil-Parlament Ewropew. Iżda Metsola kellha tirtiraħ wara li ndunat li n-nomina kienet meqjusa inaċċettabbli għax l-Ewroparlamentari Ungeriz ġej mill-partit ta' Victor Orban li saħansitra spiċċa sospiż mill-Partit Popolari minħabba kwistjonijiet marbuta mas-salt ta' dritt. Ir-rapportat dwar dan il-Gazzetta Kulħadd. Il-Kumitat Libe huwa kumitat tal-libertajiet ċivili, il-ġustizzja u l-affarijiet interni u fih danu jisiru ħafna mid-diskussjonijiet dwar is-salt ta' dritt. Fih Roberta Metsola tikkoordina f'isem il-Partit Popolari Ewropew. Iżda din il-ġimgħa xejn ma marret tajjeb. Fil-fadder mill-bidu li l-maġġoranza tal-membri fil-Kumitat kienu se jgħidu le għall-proposta ta' Roberta Metsola. Iżda hi xorta resqitha. L-elezzjoni kellha tkun sospiża biex issa se ssir ftit tal-jiem oħra. Ma tantx għadda wisq ħin wara li tkellmet biex kien ċar li Metsola resqet proposta li ma kienx aċċettabbli, tant li kienet istess li wara ftit minuti talbet li l-vot ma jittieħidx. Sakemm Roberta Metsola kellha tagħmel in-nomina tagħha kollox kien mixi ħarir. Kien meta ġew għat-tielet nomina li Roberta Metsola nnominat lill-Ungeriz mill-Partit ta' Orban li kien sospiż mill-Partit Popolari Ewropew. Dan wassal biex il-proposta ta' Metsola tinżel b'xettiġiżmu fost il-membri tal-Kumitat, tant li minkejja kien miftiem li t-tielet viċi chairman kellu jkun membru parlamentari tal-grupp tal-Popolari, kien hemm min innomina persuna oħra basta ma jsirx dan l-Ungeriż. F'mument ta' paniku Metsola talbet biex il-laqgħa tieqaf għal 5 minuti ħalli tinnegozja mal-koordinaturi l-oħra. Id-diskussjonijiet damu aktar minn 5 minuti mitluba u l-unika ħaġa li waslu għaliha kienet li l-elezzjoni ssir ġurnata oħra u s'dakinhar il-grupp tal-Popolari jsib kandidat differenti minn dak li marret bih Metsola. Koordinaturi ta' gruppi oħra kienu ċari meta tkellmu fil-Kumitat. Qalu li sa meta jerġgħu jiltaqgħu l-Partit Popolari għandu jmur b'soluzzjoni iktar aċċettabbli. L-aġir ta' Metsola qajjem ħafna mistoqsijiet. Kien hemm inqal kif Metsola fejn tidħol Malta tant titkellem fuq ir-rule of law li kienet komda tressaq isem minn partit li tant kellu kwistjonijiet li spiċċa sospiż. Għalkemm oħrajn ma kinux sorpriżi għax kemm il-darba qabżet għal pajjiż ieħor u mhux għal Malta. Fil-fatt Roberta Metsola qabżet għall-Ungerija filwaqt li attakkat lil Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.